Is-sitwazzjoni tal-mediċini out of stock qed tkompli titfa' pis fuq il-pazjenti u diversi persuni oħra li ta' kuljum jiġu bżonn mediċini partikolari. Bis-sorsi tagħna jikkonfermaw li fost il-mediċini li bħalissa huma out of stock hemm id-Doxazozin, il-Burinex kif Olajlija. Diversi persuni li tul din il-ġimgħa tkellmu ma' Net News qalulna li l-Gvern suppost jippubblika l-lista tal-mediċini out of stock. Iżda din il-lista mhux tal-li mhix qed tiġi aġġornata iżda l-Gvern hija kompletament minn fuq l-internet. Persuna partikolari qaltilna illi l-poplu għandu dritt ikun jaf li huma l-mediċini li bħalissa jinsabu out of stock, iżda l-Gvern min-naħa tiegħu iddeċida li jaħbi din il-lista. Apart il-mediċini hemm ukoll ċertu labbar tal-insulina li bħalissa huma out of stock. Dan apparti li hemm xi nies qegħdin jingħataw labbar ta' daqs ħażin. Hekk kif fl-anzjani li għandhom bżonn labbar iqsar sabiex ma jitbenġlux u tfal li wkoll għandhom bżonn labbar osra sabiex ma jweġġawx. Iżda dawn qegħdin jingħataw labbar eħxen minħabba nuqqas fil-istok tal-labbar irqaq. Mhux eskluż ukoll li ċertu labbaret ikunu ta' kwalità inferjuri u b'riżultat ta' dan dawk li jużawha mal-insulina jispiċċaw iweġġaw.